Stabilimenti kummerċjali jew li joffru xi servizz jistgħu jerġgħu jibdew jagħtu skont lil dawk li juru il-kartanzjan. Dan kif il-Gvern u d-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva nedew sejħa mill-ġdid għal dawn it-tip ta' organizzazzjonijiet. Dawn jinkludu in-negozji kollha li jbiegħu il-prodotti inkluż ħwejjeġ, ikel jew servizzi mhux meqjusa essenzjali bħal dawk tas-sbuħija, stabilimenti ta' divertiment, lukandi u ristoranti, organizzazzjonijiet kulturali, servizzi jew bejħ ta' apparat domestiku, servizzi ta' trasport, safar u fornituri ta' servizzi relatati mal-komunikazzjoni. Qegħdin naħdmu fuq ktieb fejn inti jekk tmur il-belt u taf min huma dawk li ħajtu l-persentaġġ. Tmur raħal ġdid, l-imtarfa, l-rendi, għawdex, kull ħwienet ngħidu l-lokalità tagħhom u bekk ikunu l-anzjani jistgħu jgawdu. Aħna nemmnu li b'dan il-pass li ħanamlu qegħdin verament insaħħu dak li nemmnu fih aħna li jkollok anzjanità attiva. Il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità Renzo De Gabriele qal li l-proposti kollha sottomessi fuq is-sit se jiġu evalwati u se ssir laqgħa ma' rappreżentanti tal-fornituri tas-servizzi biex il-proposta tkun diskussa fid-dettall. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.